Il-mansjonijiet. San George Preka kellu devozzjoni kbira lejn il-qalb ta' Ġesu. Il-ktib tiegħu bl-isem ta' Il-mansjonijiet fih talbiet għall-ewwel ġimgħa tax-xahar. Nitolbu bil-mansjoni dwar il-mara Samaritana. Alla Missier ħares lejn il-qalb ta' ibnek Ġesu Kristu li hija formata għas-saħħa tagħna bnedmin u ħenna lina. Inti li tgħix is-Saltan flimkien miegħu u mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u s-Samaritana. Ejjew nidħlu fil-ħsieb biex naraw lis-Sinjur tagħna għajjien bil-qiegħda fejn il-bir ta' Ġakob jitkellem waħdu ma' mara mid-dimba Samaritana li ġiet hemm biex timla l-ilma u li din lanqas ma riedet tisqih meta huwa talaba, iżda mbagħad ħalliet il-ġarra u marret fil-belt ix-xandru bil-Messija għax kien qalilha id-nubiet moħbija tagħha biex hija tikkonverti. F'din il-mansjoni osserva l-qalb ta' Ġesu diżinteressata fl-imħabba tagħha. Sinjur Ġesu Kristu għamel il-qalb tiegħi tixbaħ lil tiegħek. Qalb imqazza ta' Ġesu ħenna lina. Qalb imqazza ta' Ġesu ħenna lina. Qalb imqazza ta' Ġesu ħenna lina. Alla Missier noffrilek il-qalb divina ta' ibnek Ġesu Kristu bil-merti kollha tagħha sabiex inti tagħtini l-grazzja li jiena nħobb il-kulħadd biss għalik u mingħajr ebda tagħma oħra ħlief tiegħek biss. Amen.